Tul konferenza tal-aħbarijiet li matula l-Ministru Tonio Fenech spjega dak li għamel fl-aħħar 4 snin u ftaħar bil-ħafna impjiegi li ħoloq il-Gvern u b'kemm għen lill-industrija. Iżda fid-diskors tiegħu ma semma xejn dwar nefqiet kapitali li jagħmel il-Ministeru tal-Finanzi bħalma jdik dwar il-proġett tal-Gvern fuq id-daħla tal-Belt. Mistoqsi minn One News għall-ewwel darba Tonio Fenech ikkonferma li l-Gvern diġà nefaq 23 miljun euro mit-taxxi pubbliċi fuq dan il-proġett. Sissa fuq il-proġett intlefqu 23 miljun euro li dawn qed jiġu finanzjati mill-GHRC temporanjament tramite garanzija tal-Gvern li entità tal-Gvern li allura jidħol ukoll f'dak li huwa n-nefqa ġenerali tal-Gvern. One News staqsal il-Ministru jekk il-Gvern għamil studju biex ikejjel l-impatt ta' żidiet fosthom tal-gass u l-fuels fuq in-nies. Iżda l-Ministru Tonio Fenech qal biss il-Gvern jagħti kumpens ta' darba f'sena. Għandna l-istruttura ta' dawk li huma il-kumpens għall-għoli tal-ħajja, però nixtieq nfakkar li l-kontijiet ma rewx. Meta kien qed jitkellem dwar l-estensjoni tal-Power Station, il-Ministru Tonio Fenech ikkonferma li l-Gvern dawwar il-pożizzjoni u issa ġie jaqbel mal-Partit Laburista illi pajjiżna imur għal enerġija ġenerata mill-gass u qal qed jaħdem mal-Kummissjoni Ewropea biex il-Gvern jistudja din il-possibilità.